GSTs ftejim soċjali perjodu jħor ta' tlet snin u li jassigura finanzjarja ta' 300.000 euro l-Fondazzjoni Karvella. il fondazzjoni Karvella tejn l-tfal ta' ġenituri b serju. Fil-fat mill-2019 sal-lum, 140 tifelu tifla għawdew minn servizzi tal-Fondazzjoni. Sa' essa saru l-fuq minn 1200 sessjoni terapeutika jew b-mot individuali jew fi gruppi. Dwar Kerkopli, so, em, l ħidma ta' din il-fondazzjoni, tkellimna ma' Kler li hija propju l-kofondatriċi tal-Fondazzjoni Karl Vella. għom b b'mod kifat edukattiv, so insegu għom anka fejn t l-iskola u anka millat psikologiku. Nofru għan tu għan terapi għan minni kollu bżon, pero l-iktar li għahna li li niħdu pjaċir namlu matfall u illi intu għom dan il-safe space. Prezenti għall-firmar ta' dan il-ftajim il-Ministru Michael Falson spiega li matul s-naddiħla l-gvern sejkunet jalloka somma ta' 22 miljon euro fu ftajimit soċjali inklużi u kol dawk li siru mal-qasam ta' disabilita'. Permesta dan il-ftajim il-Ministru Michael Falson spiega li l-gvernet jamella l-motijosa biex jikompli jamella differenza fil-ħajja ta' kull tifla u tifla li dġajkunu għaddejim mizmin diffiċli Dan u għaftajim jhor li fondazzjoni fondazzjoni li biex ngħidlek. Nħiċa partikolari tfal illi il-li kun għaddej minn diffikulta għajt minn għabba mart li jistaj fil-familja u l-ħidmat għan jgħja, l-ħidmat l-ridu nikolobaraw. N-post għal kullħat fil-soċjal, s-għun bħal għamlu għadil-fondazzjoni l maħrajn u